xi qabelhom ħall-nies. Merħba, is-sib fil-għaxija u maħna għanna storiku dok tejdu bħal-limbi? Ma nafx. Ma insomma. Għanna l-Mario, Għanna l-Mario, aywa. Mario, Taqna. 5 minuti, 10 mistoqsijiet, l-ewwel waħda, inti storiku, dik ċarajnija. Fil-ħajja tiegħek, iżomm il-kronoloġija bħall-istorja jew le? Fl-istorja iva, fl-affarijiet personali le, minix arkivista ma nitlef kollox. Fid-dati u hekk tinsa xkilt il-bira. Iva, dawk iva, għas il-numru tal-karozza. Arkivju fil-karozza, għandek għax meta tajt Il-numru tal-karozza ma Kelluna nafux. affarijiet mhux ħażin fil-karozza. Dik jew kellek tażel epoka mill-istorja ta' Malta tajjeb jew jien naf jista' jkun mument partikolari. Fejt tmur lura. Żmien il-kavallieri. Umma il-kavalleri għamlu għaw. Żmien il-kavallieri imma nkun wieħed mill-li nikmanda, ta' mhux wieħed mill-li mmur niġġielet jew nitla' maswar għax ma nitlax żgur. Tajjeb. U kieku tagħmel tbiddel xi deċiżjoni u tħalli kollox kif inhu. Bimni, kieku kont indaħlilhom f'moħħhom biex jitħaltu iktar mal-Maltin, mhux baqgħu dejjem jirrenjaw biss. Kifu jiena dejja ġus. Jiena dik de Manuel, eżempju, nizzel it-tum. Kollu tfatti għanżira bħal. Inti dilettant tal-festi. Meta tmur xi festa, u ħana nafu li inti involut ukoll fil-festa ta' Santa Venera, meta tmur xi festa ta' xi ħadd ieħor u tara xi banda lora mwaħla mawġa jew jkun hemm xi ħaġa li mhux kif suppost fil-festa. Tinket u tipprova tgħin u tgħid di mhux il-festa tiegħi. Le mur ngħidilhom żgur. Iva, jgħidulhom hemm dik qed armata ħażina u provaw irranġawha għax qed tidher kera. Jien nafek ftit tajjeb naf kemm tħobb titkellem dwar l-istorja. Issa, ġieli jien naf kellek argument ġifier ma taqblux fuq xi ħaġa li ġrat. Ma xi ħadd tista' tkun jiena fuq jew ma xi barbecue f'nofs barbecue Jew ma storiċi oħra. Fu ma storiċi oħra fuq xogħol. Ikolkom minnhom dawn l-argumenti. Ħafna drabi għax l-istorja speċjalment iktar ma tmur lura aktar minn inqas dokumenti hija interpretazzjoni, u mhux kulħadd jinterpreta l-istess. Hemm xi każ partikolari? Ifhimni, fuq il-kartrazz pereżempju. Il-kartrazz hawn min jgħidilhom li huma ta' żmien il-bronz, hawn min jgħidlu huma ta' qabel it-tempji, U inti x'taħseb? Jiena naħseb li huma xi ħaġa ħafna iktar minn sempliċement raddi fil-blad biex jgħaddu l-karettuni minnhom. U l-fatt li ssibhom f'Malta biss u ftit f'Sardenja u ftit f'Majorka, imma l-maġġoranza tagħhom il-konċentrazzjoni f'Malta iktar tqajjem li kurzitajiet. Kieku kellek taqbad l-istorja ta' Malta u taqbad avveniment wieħed u tneħħih totalment mill-istorja. Żmien is-sittinijat, żmien l-internet. Tneħħih totalment. Neħħih totalment. Għax hawn nies għadhom imweġġajn sal-lum, il-Knisja għadha tbagħt il-konsegwenzi tal-iżbal li għamlet dakinhar u naħseb jiena għadhom hemm il-konsegwenzi tiegħu. Naħseb għall-poplu Malti kien ikun ħafna ħjar kieku dak iż-żmien diffiċli m'għaddix minnu. Immaġi għandek is-seta li titkellem mal-bini, tajjeb. Ħatażel binja, jew f'Malta jew f'Għawda x'għażel int, u ħatamel bsieqa titkellem magħha u tirrispondik. Nispera mhux mal-kartrazz jarġa' tajjeb. Għat-teatru Rjal. U l-ewwel ħaġa li nagħmel nitolbu skuża li f'80 sena ma kenniex il-ħila nerġgħu nibnuh. Għaliex lilu huma? Għax għalija jien kien waħda mill-isbaħ ġawar fil-kollezzjoni ta' binjiet mill-isbaħ l għandna fil-Belt Valletta li tirrifletti l-perjodu tagħha. Hemm xi storiku li huwa l-idolu tiegħek jew Mario huwa l-istoriku idolu tiegħek? L-iktar bniedem li dak Sir Temiż Ammit li kien il-bniedem li l-arkeoloġija Maltija tagħha l-importanza tagħha. Mela inti jkollok ħafna x'taqsam ukoll ma' nies barranin li ġew Malta. Meta eżempju jiena qed tispjega storja bħal assedju l-kbir. Min hu l-iktar diffiċli biex tispjega ħielu l-Malti jew inkella l-barrani ġej minn barra? Fimni, l-Malti jafu ħafna fuq l-assedju, ma jafux id-dettalji. Imma mbagħad tissorprendik meta jiġu barranin u jkunu jafu iktar mill-Maltin fuq l-assedju. Mario, inti nixtieq taqgħod l-istorja b'mod interessanti għal fuq it-televiżjoni. Taħseb li hemm lokal iktar affarijiet bħal dawn? Ola ħafna l-apprezzament tal-istorja, però għandna bżonn l-istorja ngħadduha lin-nies bil-lingwa tal-poplu, mhux b'ħafna affarijiet li huma komplikati li l-poplu ma jifhimx. Għandek bżonn tgħaddija bil-kliem bil-mod kif nitkellmu aħna. Bħalissa d-dejja daqsxejn ta' jippruvaw jibdlu l-isem ta' l-Isla u jagħmluh Senglea. Inti x'taħseb fuqha? L-Isla jew Senglea? L-Isla hija l-isem medjovali għax kienu jgħidula Isla ġejja mill-kelm Isola għax kienet distakkata mill-kumplament tal-art. Kif għadda l-assedju,
il-Gran De Vallet semmija ċittà Invicta. Issa dak mbagħad kien meta Benaswar Claude de la Seng semmija Sengleja. Il-Maltin baqgħu jgħidula l-Isla. Il-Kavallieri kienu jgħidula Sengleja, ovvjament, ċittà Invicta ma tantx qabad tara l-Birgu, ċittà Vittorjosa, ndara ħafna. Però l-Ingliżi sabu ktar komdu li jgħidu Sengleja milli jgħidu l-Isla. Allura għandhom żewġ tajbin. Nizzel mar, interessanti ħafna, inti mhux 5 minuti għandek bżonn ma' 5 sigħat, il-medalja żida ma' tal-Kavallieri mar, grazzi tal-kont hawnhekk. Grazzi ħafna Mario u r-rest fuq dak kollu li ħadd